Jiena l-Mark li nafu prattikament minn meta twieled. Niftakar li kont abbati ta' kienar li tammetu u r-reċiproka li meta fil-fatt imbagħad kien abbati hu meta nżewweġtina. Noqogħdu tnejn il-Budja ftit pass il-bot minn xulxin, so inni nafu prattikament minn dejjem. Nafu bħala sasuħ ħabriki, sasuħ li jħobb jimpenja ruħu. Issa tkellmu fuq ħafna osma ħajja differenti, mhux sempliċiment fuq il-logħb u fuq l-affett tal-isports kif kienu jitkellmu sħabu, ma kien jaf jitkellem fuq kultura, fuq affarijiet illi ġejjin mill-istorja, naħseb ukoll kien anke leader fost sħabu. U kellu bżonn iżda kollha jkunu tajbin bħal Mark biex ikollna ġenerazzjoni tista' tmexxi quddiem il-pajjiżna b'mod effiċjenti u b'mod daqshekk b'entużjażmu.